Mill-Evanġelu skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni kif kien għadu dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand Xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: Għalaw lil mulej mill-qabar u ma nafux fejn qeduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh Xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex, imma mitwi u mqiegħed f'post tal-liħ. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar, daħalu wkoll, ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura li tajt li kellu jqum mill-imwiet. Il-liturġija ta' Ħadd il-Għid hija karatterizzata mill-passaġġ mid-dlam għad-dawl. Issir bejn is-Sibt u l-Ħadd, ġifieri bejn il-lejl u n-nar, u anke tibda fid-dlam bid-dawl tax-xema sakemm mbagħad fil-glorja jinxtal id-dawl kollu. Il-qari wkoll jindika dan il-passaġġ mid-dlam għad-dawl. Miegħi illum għandi is-Sur George Busuttin, illi joġbu jilqa' l-istedina tagħna biex jaqsam magħna ftit ħsibijiet, mill-fondazzjoni li ġibda l-isem mid-dlam għad-dawl. Ovvjament la ġibda l-isem jindika il-funzjoni u l-iskop ta' din il-fondazzjoni. Tgħidilna xi ħaġa fuqha, George. Mela, meta fl-1995 grupp żgħir ta' priġunieri fosthom Maltin kif ukoll barranin kienu talbu permess biex jibdew jiltaqgħu flimkien fil-ħabs. Xtaqu li jagħmlu xi ħaġa biex ħajjithom u l-ħajja tal-familja tagħhom tmur għall-aħjar. U kienu huma li għażlu dan l-isem mid-dlam għad-dawl għax ħassew li ħajjithom kienet fid-dlam. Minħabba li qegħdin il-ħabs, minħabba dak li ġara. U riedu li jaħdmu huma flimkien biex din il-ħajja mid-dlam tgħaddi għad-dawl. Jiġifieri il-bidla, il-konverżjoni minn ħajja li ġabitni f'dan il-post, il-ħabs, għal-ħajja iktar normali. Kielsa ħieles li jaħdem u jgħix fl-arfien u tal-liġijiet tal-pajjiż. U x'jagħmlu fiha din il-fondazzjoni? Mbagħad li ġara meta tnejn minnhom ħarġu mill-ħabs, inaqdu nies oħra magħhom fosthom Patri Mark Montebello u jiena u oħrajn, u bqajna bdejna naħdmu fuq dan is-suġġett. Dejjem mal-priġunieri, dejjem għaliex il-ħajja ta' priġunier għaliex il-ħabs iġib id-dlam fil-ħajja. U anke l-ħajja li minħabba fiha qegħdin il-ħabs. Mhux il-ħajja tal-ħabs, anke l-ħajja li tkun waslet il-persuna biex daħlet il-ħabs. Hija ħajja ta' dlam, ħajja ta' xi ħaġa ħażina, ta' ħażen. Taqtuħ il-qalb ta' li ma tara xejn quddiemek, li ma tarax kultant dak in-nitfa' dawl fil-bot li jista' jagħmellek kuraġġ. Allura l-għaqda mid-dlam għad-dawl komplit din il-ħadma. Aħna x-xogħol tagħna huwa direttament mal-priġunier u l-familji tagħhom u nippruvaw li anke aħna stess inkunu dawl għalihom billi nkunu ħbieb tagħhom. U l-priġunieri lillum huma ħielsa. Ta' żgur, huma kuraġġ ta' għalihom. Għandek nies li jkunu ħarġu mill-ħabs li għalkemm ħarġu il-ħajja tkun għadha mudlama. Tkun għadha għax is-sitwazzjoni ta' priġunier barra l-ħabs mhijiex waħda faċli. Mhux faċli li jintegra jerġa' fis-soċjal. Aħna lan tagħna huwa dak li daw in-nies kollha nippruvaw ngħinuhom hija f'dan il-passaġġ mid-dlam għad-dawl. Fil-fatt di kont nistaqsik ukoll għaliex kif qed tgħid inti mhux kif toħroġ mill-ħabs tkun ħieles inti sassib ħajja sabiħa quddiemek għaliex l-istigma li inti kont il-ħabs il-kondotta tiegħek li tħamġek dik jiġru dejjem miegħek. Anke pereżempju biex dawna isibu xogħol ma tkunx faċli għax hekk jitolbuhom il-kondotta jridu juru li huma kienu l-ħabs u ma kinux il-ħabs għal xejn.
Mhix pereżempju Le, le, priġunieri politiċi daw li tista' Le. tgħid kienu l-ħabs Le, minħabba jew ta' idea kuxjenza, li ma jew- jaqbilx ma tar-reġim jew Le. imma daw Aħna- kienu l-ħabsa x'għamlu xi ħaġa li tmur Kontra kontra il-liġijiet tal-pajjiż, il-liġijiet il-kodiċi tal-pajjiż u eżatt. l-ġid komuni. Eżatt. Tajjeb, dak huwa dik hija s-sitwazzjoni. Allura isibu appoġġ u għajnuna. Diffiċli li bniedem isib jaħdem meta joħroġ mill-ħabs, speċjalment jekk ikun ilu numru ta' snin ta' ħabs. Jkun qatta Waħda għaliex il-ħabs joħodlok anke jekk ikollok dak il-ftit ħiliet li seta kellek meta tħalt il-ħabs. Speċjalment qed nitkellmu fuq min ikollu sentenzi twal. U mbagħad oħra li meta bniedem jiġi biex jipprova jsib xogħol huma ftit l-employers li jissugraw jimpjegawhom bil-kondotta li jkollhom u tifhimha li jekk hemm ġob wieħed u applikaw tnejja li jekk wieħed kondotta ħażina u l kondotta tajba, l-għażla awtomatika se tkun fuq dik tal-kondotta ħadd ma tajba. jgħid ħanati ċans il ta' kondotta. Mhux ħadd, għax mhux ngħid li ħadd, però ma ftit. Ġifieri allura ssib min jgħinhom. Le, issib min ikun hemm u jissugra, ikun hemm biex inkunu ġusti, ikun hemm min inħaraq biha, però kien hemm ikun hemm min ħareġ sodisfatt ħafna li jgħidlek dak kien il-ħabs, dal-aqwa ħaddim li għandi ġurnata u jafdaw. Ġifieri hemm tama għal dawk li Hemm, jkunu fidlam għal ħares. illi jerġgħu jsibu d-dawl minkejja id-diffikultajiet kollha li jiltaqgħu magħhom. Tama dejjem hemm, dejjem hemm. Forsi l-uniċu nies li qegħdin il-ħabs li sallu m'għandhomx tama huma dawk li qegħdin b'sentenza ta' omor il-ħabs li tfisser sal-mewt. Li aħna nixtiequ ferm, speċjalment anke dan iż-żmien tas-sena li wieħed jaraf li bniedem jekk taqtalu t-tama li xi darba ħajtu se tista' tmur għall-aħjar. Jitlef Tilef kollox. Illum il-pajjiżi kollha anke tal-Ewropa din eliminawha u anke li qed jitolbuna nsibu mezzi kif is-sentenza ta' omor ħabs ma tibqax ħabs sal-mewt. Li bniedem it-tama, bniedem ipoġġu ftit dawl kif ngħidu fit-tar tal-mina il-bot, jista' jkun il-bot ħafna, imma almenu għandu lejn xiex jaħdem. Sa dan huwa l-messaġġ ta' Ġesu, il-messaġġ ta' Ġesu li aħna mid-dlam ta' dnub tagħna, tal-ħażen tagħna, illi kultant ukoll jagħmilna priġunieri tiegħu, jagħmilna anke nistgħu nużaw il-kelma skjavi tiegħu dan id-dlam ta' dnub u dan id-dlam tal-ħażen, aħna nistgħu ninqalgħu minnu. U ninqalgħu minnu bis-saħħa ta' Ġesu illi għadda wkoll mid-dlam għaddaw għax għadda mill-mewt tal-ħajja, il-mewta tiegħu kienet ukoll karatterizzata minn passjoni ħarxa, imma wara li għadda minn dik il-passjoni, minn dak id-dlam ta' tbatija kbira u mid-dlam tal-qabar Ġesu irxoċta l-ħajja ġdida. U din il-ħajja ġdida irid jagħtiha lilna. Għalhekk il-fondazzjoni tagħkom tagħmel kuraġġ lill priġunieri u tagħmel kuraġġ il kulħadd, jiġifieri min qiegħed f'xi sitwazzjoni ta' dlam għal xi raġuni oħra, speċjalment minħabba id-dnub, minħabba il-ħażen li ħakmu ma jistax jeħles minnu, jista' jerġa' jsib id-dawl, jista' jerġa' jsib il-ħelsien, idur lejn Ġesu għax Ġesu jista' anzi sa jagħtih żgur il-ħelsien li għandu bżonn u jerġa' jsib ruħu fid-dawl li huwa d-dawl tal-grazzja t'Alla.